طيب ħanaddu għal tieni qari maħut mill-epistola lill-Kolossin, kapitlu 3, u naqraw l-ewwel 14 vers. La darba mela kontu irxuxtati mal-Kristu fitxu l-ħwejjeġ ta' fuq, fejn hu l-Kristu bil-qiegħda fuq l-emenija tal-Alla. Aħsbu dwar il-ħwejjeġ ta' fuq, mhux il-ħwejjeġ fuq l-art, għax mittu u ħajjitkom issa hija moħbija mal-Kristu f'Alla. Meta Kristu li hu ħajjitkom u manifestat, imbagħad intom ukoll se tkunu manifestati miegħu fil-glorja. Mewtu mela l-membri tagħkom li huma fuq l-art, iż-żena, l-impurità, l-passjoni, l-leblieba ħażina u r-rejba li hi idolatrija. Li minħabba tal-ħwejjeġ ġejja r-rabja tal-Alla fuq ulied id-diżubbidjenza. Li fihom intom ukoll darba imxejtu meta kontu tgħixu f'dawn il-vizzi. Imissa intom ukoll neħħu dan ħwejjeġ kollha. Ir-rabja, l-għadab, il-malizzja, l-kalunjar u diskors oxxen minn ħalqkom, tiktbux lil xulxin la darba nżajtu l-bniedem il-qadim bil-prattiċi ħżiena tiegħu u lbistu l-ġdid li qed jiġġedded għat-tarif veru skont l-immaġni ta' min ħalqu. Ġdid, fejn m'hemmx distinzjoni bejn Grek u Ludi, ċirkonċiżjoni u nuqqas ta' ċirkonċiżjoni, barbaru, skita, il-sir jew liberu, iżda Kristu kollox u f'kollox. Ilbsu mela bħala l-magħżulin tal-Alla qaddusin u maħbubin, sentimenti ta' modrija, benevolenza, umiltà, manswetudini u paċenzja. Issaportu l-xulxin u waħfu l-xulxin jekk wieħed għandu il-ment kontra xi ħadd. Bħalma appuntu ħafrilkom is-sit, hekk ukoll għamlu intom. U fuq dawn il-virtujiet kollha ilbsu l-imħabba li hija r-rabta tal-perfezzjoni. Amen. Entolbu mistieda smawiet. Grazzi tal-li inti tajt kasna bħalma kif smajna x'inhu l-bniedem biex inti jimportak minnu. Jew bil-bnieda biex inti tagħti kasu. U frattant, fil-mħabba illimitabbli tiegħek inti ħarist lejna, fittixtna, sibtna, ġbartna, naddaftna u għamiltna eredi ta' saltna smewitija, saltna illi m'għandix tmiem, saltna illi l-sultan tagħha huwa l-istess ibnek Ġesu. U għalhekk nitolbuk mulej biex kif aħna għarafnieh bħala il-Salvatur u s-Sultan tagħna, għatina mulej li il-qalb tagħna dalgħodu tkun ta' bilħaq miftuħa għas-sejħa tiegħu, għall-istruzzjoni tiegħu sabiex inkomplu navvanzaw fil-mixja tal-fidi tagħna. Amen. Amen. Tfal ħorġu. Tajjeb. Ġo, traduzzjoni ma jkunx hemm bħalissu. Ma jkunx hemm. Għax hemm dawk iż-żewġ Ingliżi. Ħadd tagħmel inti Toni. Bħala disċipli ta' Ġesu, għandkom id-dritt u d-dmir li toqtlu. Alla tisejħilna biex noqtlu d-dnub fina. Il-mortifikazzjoni ta' d-dnub, ma tantx nisimgħu għadin, morte bil-Taljan hija mewt. Mortifikazzjoni allura l-obbligu tagħna bħala Kristjani illi noqtlu id-dnub, kull fejn u kull meta narawh fina. Ja sejħa solenni, il-Bibja tirraġuna magħna illi aħna irridu nistmaw lilna infusna bħala mejtin għad-dnub imma ħajjin għal Alla fi Kristu Ġesu. U ta' bilħaq hekk aħna. Aħna la darba mitna ma' Kristu, il-mamudja tagħna uriet il-mewt u d-difna tagħna ma' Kristu u Alla qajjimna għat-tiġdid tal-ħajja.
fil-Kolossin naqraw li intom mittu, Pawlu qed jgħidilna lilna l-koll disċipli ta' Ġesu, intom mittu u ħajjitkom il-ħajja ġdida tagħkom issa hija moħbija mal-Kristu f'Alla. Il-Kristjan aktar ma javvanza fil-fidi tiegħu, aktar imut għad-dnub, aktar jelimina, inaqqas, jiġġielet u jeleb fuq id-dnub. U fl-istess ħin ukoll qed jgħix għall-ġustizzja. Qiegħed irawwem fih drawiet ġodda illi jimxi fil-manswitudni, fil-paċenzja, fis-sabar, fl-imħabba li hija r-rabta tal-perfezzjoni. L-isfida li għandna il-koll kemm aħna hija illi narfu li fina għad hemm il-virus tat-tnub. U rridu nipproteġu li nafusna kontrih, niġġildulu, nalliminawh sabiex il-dussija tagħna tkun kull ma jmur tidher u tkun evidenti għal Alla missiera. Kif ukoll għan-nies ta' madwarna. Min hu ġustifikat, min huwa allura maħfur mifdi bid-demm ta' Kristu huwa msejjaħ neċessarjament biex joqtol id-dnub. Wieħed mill-teologi kbar illi kiteb ħafna fuq dan is-suġġett bla dubju ta' xejn huwa John Owen, Britanniku tas-seklu 17, wieħed mill-Puritani l-kbar illi ħanikkwotaħ kemm il-darba llum il għaliex jenna ħafna biex nifmu eżattament x'inhi illi noqtlu d-dnub u kif noqtluh. John Owen jgħidilna iffissa l-fidi tiegħek fuq Kristu sabiex toqtol dnubek. Demmu huwa r-rimedju kbir u sovran għall-irwieħ morda bid-dnub. Għex f'dan u tkun konkwistatur, tkun rebbieħ. Iva, bil-providenza tajba t'Alla se tgħix biex tara x-xewqat ħżina tiegħek mejta ma saqajk. Alla beda tax-xogħol tajjeb fina, tajjeb beda biex ħafrinna, aħna mejtin ma' Kristu, irxuxtati miegħu għal ħajja ġdida, u allura il-sejħa tagħna, issa il-vokazzjoni tagħna minn ġurnata l-oħra hija li aħna noqtlu id-dnub fina. Noqtlu d-dnub fina. Bil-fidi fih, kif smajna jumejn ilu, aħna inċaqilqu il-muntanji. Inċaqilqu anke affarijiet li fihom nfusna narawhom tant rabbew eruq ħoxnin li kważi impossibbli le. Bil-fidi dik il-muntanja tar-rejba, tal-ejra, tal-idolatrija, ta' kull faċċoliżmu, ta' kwalunkwe dnub li huwa evidenti fik, kapaċi tiġġilidlu u toqtlu. Il-mortifikazzjoni ta' dnub. Bil-mortifikazzjoni allura it-tniġġis u l-korruzzjoni tal-laħam, ġifi il-fdal ta' dnub li qatt qiegħed jintwera fina, niġġildulu, noqtluh u nelliminawh. Aħna rridu bħala soldati ta' Kristu, soldati tas-salib, tajjeb, Alla jsejħilna biex nilbsu l-armatura sieħa tiegħu sabiex niġġieldu kontra kull ħażen u kontra kull apparenza ta' ħażen. Allura fina hemm din it-taqbida ħarxa, aktar ma aħna avvanzati u maturi fil-fidi tagħna, aktar konxi ta' din taqbida ħarxa, taqbida kontinwa minn filgħodu flaxija, kull jum, kull ġimgħa, illi aħna li sallabna il-laħam, sallabna l-laħam, Pawlu jgħidha ċaru tont, li dawk li huma ta' Kristu Ġesu, dak li appartienu għalih, salbu l-laħam bil-passjonijiet u x-xewqat ħżina tiegħu. Ġifieri bid-dikjarar issa qegħdin ngħidu li aħna kontra d-dnub bħalma d-dnub huwa kontra tagħna. Il-mortifikazzjoni mela tfisser illi tikser il-lega tiegħek mad-dnub fejn qabel id-dnub kont taħmlu, kont innamra miegħu, kont issaportih, kien il-kumpan tiegħek, issa ksirt il-lega tiegħek minn mad-dnub u tqisu bħala għadu dikjarat tiegħek, bħala għadu maħluf. Tippronunzja lura kontrih ostilità
u trabbi reżistenza ferma kontrih. Dawk li huma tal-Kristu Ġesu salbu il-laħam bil-passjonijiet u l-leblibiet tiegħu. Ġifieri mal-ewwel ġurnata tal-konverżjoni tagħna. Mindu Alla wellidna mill-ġdid din id-dikjarazzjoni, din ir-realtà hija tagħna. F'dan ir-rigward l-istess John Owen jgħidilna hekk, jappellanna hekk. Il-vigorożità, il-qawwa u l-faraġġ tal-ħajja spiritwali tiegħek tiddependi fuq il-mortifikazzjoni tal-emejjel tal-laħam. Ġifieri fi kliem ieħor trid tkun ferħan, trid tkun kuntent fi Kristu, oqtol id-dnub. Anke Tertuljanu jgħid li l-paċi tagħna huwa gwerra max-xitan. Ħatħossok fil-paċi, meta inti qed tiggwerra kontra x-xitan. Dan hu xogħolok kuljum jenfasizzana. Ikkonċentra fuq id-dment li għadek ħaj tgħidix ġurnata waħda minn dil-ħidma. Oqtol id-dnub għax altrimenti id-dnub ikun qed joqtol lilek. Satan kontra l-ewwel taħrika ta' dnub tippermettilux imqar pulzier. Allora John Owen qiegħed jgħidilna li m'hemmx kompromessi f'din il-battalja tagħna fil-mortifikazzjoni ta' dnub irridu nissiltu. Tgħidu ma ħajr nexxielna li noqtlu dnub fina iva bil-qawwa tal-Ispiritu Santu. Altrimenti ma għandna ebda tama il għaliex il-qalb tagħna hija imħassra korrotta għal kollox. Frattant, l-Ispiritu Alla, l-Ispiritu Santu huwa l-aġent mibgħut apposta biex mhux biss jurina l-verità dwar Kristu ħalli nemmnu fih. Imma wkoll huwa l-Ispiritu tal-qdusija, l-Ispiritu li jaħdem din il-qdusija fina. Jekk bl-Ispiritu jgħidin l-Apostolu Pawlu, jekk bl-Ispiritu qed toqtlu il-prattiċi ħżiena tal-ġisem għad tgħixu. Ja daqshekk importanti. Għandi tama li għad ngħix għal dejjem flena f'xirka malla, jekk bl-Ispiritu qed toqtlu l-prattiċi ħżiena tal-ġisem, iva, għad tgħixu. Alla huwa Alla għalilna illi il-ħlas jew il-paga tad-dnub huwa l-mewt. Imma l-għotja b'xejn tiegħu hija l-ħajja eterna fi Kristu Ġesu Sidna. Dil ħajja eterna rridu nesprimuha bil-fidi, bit-talb tagħna, bid-dipendenza tagħna fuq il-mulej, però dawn kollha talb, fidi, meta aħna qegħdin bħal frej fid-dil qegħdin inżommu sħiħ ma' Kristu, ma' qudiem miegħu, ħaġa waħda miegħu, dawn huma mezzi subordinati għal dalan huwa bl-Ispiritu Santu illi aħna jirnexxielna illi neliminaw noqtlu id-dnub. L-istess John Owen kiteb il-mortifikazzjoni mill-qawwa tagħna nfusna imwettqa bil-modi ta' invenzjoni minna stess bl-iskop li nsiru ġusti fina nfusna i s-sustanza ta' kull reliġjon falsa. Qed jgħidilna qed jafżana li jekk aħna ħanoqgħod bil-ħila tagħna jew bl-invenzjonijiet tagħna u l-bniedem jivvinta minn kollox biex jipprova isir tajjeb. Isawwat li nnifsu vera, kemm jivvinta il-bniedem affarijiet, imur jgħix fid-deżert, jidħol patri, ħafna invenzjonijiet. Ġonu jgħidilna le metodu wieħed hemm, wa bil-qawwa u bl-operazzjoni tal-Ispiritu Santu fik. L-Ispiritu Santu waħdu huwa suffiċenti għal din il-ħidma tremenda. Mingħajru kwalunkwe mezzi talb, fidi, attendenza fil-Knisja, qara tal-Iskrittura, dawn kollha mezzi tajbin li għandna nużawhom. Imma mingħajru ma niddependu fuqu il-ħidma tagħna, it-taqtija tagħna kontra d-dnub tisfaxxa. Ma jirnexxinniex. Il-soluzzjoni prattika hija li aħna ngħixu l-Evanġelju. Ippruva f'mwa din. Li aħna mhux biss nemmnu l-Evanġelju, ma ngħixuh. Ġesu ġie fostna issemma Ġesu għax hu isalva lil poplu tiegħu minn dnubietom. U ċoe illi prattikament ma nibqgħux lil sira ta' dnub, is-servi ta' dnub imma aktarx id-dnub nafġuh taħt saqajna. Dak li qrajna fil-Kolossin 3, il-pass li għadkom kemm smajtu, hemmhekk jingħatalna pattern ċar u effettiv 6 prinċipji. Ħanarfu li hemm 6 prinċipji kif aħna jirnexxielna bil-qawwa tal-Ispiritu Santu illi nelbu
noqtlu id-dnub fina. Issa inti forsi tbati mill-ipokrizija, inti tbati billi tikdeb, inti tbati bl-immoralità, kollha kemm aħna ninsabu f'din il-gwerra. U kollha kemm aħna responsabbli quddiem Alla illi nsegu din il-pattern li tagħna l-Apostlu Pawlu sabiex attwalment jirnexxielna noqtlu id-dnub. L-ewwel ħaġa. Importanti nkunu mitla tal-identità ġdida tagħna fi Kristu. Ħafna Kristjani hawnhekk jiżbaljaw. Irridu nżommu f'moħħna min aħna. L-Apostlu Pawlu jgħidilna la darba mela kontu irxuxtati mal-Kristu, fitxu l-ħwejjex ta' fuq. Aħna nies li irxuxtajna ma' Kristu. Nemmnu għadin? Hija xi ħaġa ċara, xi ħaġa għażiża fil-qalb tagħna, sikwit meta nfallu spiritwalment, nilmentaw għax inkunu nsejna b'dispjaċir u b'soba min ta' bilħaq aħna. Aħna l-poplu distintiv talla. Aħna il-merħla tiegħu. Aħna ta' Kristu, nappartinu għalih, aħna membri tiegħu ta' ġismu tal-aħmu. Nappartinu għalih, mixtrija bid-dem imprezzabbli tiegħu, mixtrija għal Alla. Qabel kolna fil-ħammiela tad-dinja taħt il-kundanna, issa mixtrija, issa liberati. Aħna ulied is-Sultan Etern. Rifletti ftit. Ulied is-Sultan Etern. Aħna tempju tal-Ispiritu Santu. U allura jekk aħna tempju tal-Ispiritu Santu, x'qed tagħmel bil-membri ta' ġismek, bajnejk, widnejk, idejk, saqajk? X'qed tagħmel bihom? Kif qed tużhom? Qed tużhom għall-glorja tal-Alla jew għall-interessi tiegħek innifsek? M'għadniex fadam. Qabel konna fadam u taħt il-kundanna tiegħu, issa ninsabu fl-aħħar Adam li huwa Kristu. U nappartinu allura ingawdu l-ħajja tiegħu. M'għadniex aktar fil-laħam illi id-dnub jiddetta fuqna, jaħkem fuqna, imma ninsabu fl-Ispirtu. Ninsabu fl-Ispiritu Santu, daqshekk aħna dominati mill-ħolqien qadim. Il-Bibja tiddikjara li aħna sirna ħlejja ġodda fi Kristu Ġesu. Minn barra għadna nidru l-istess nies, vera? U minn barra ukoll qed nixxieħu nimirdu bħal bqija tan-nies, ma minn ġewwa l-Ispiritu tagħna qed jiġġedded minn jum għal jum. Hemm l-operazzjoni tal-Ispiritu Santu fih. Irridu mela allura niftakru min aħna. Min aħna. Jien li qed nipprepara li nnifsi biex niġġieled u noqtol id-dnub. Min jien? Jien mitt ma' Kristu. Mitt ma' Kristu. Jiena ntfint miegħu. Jiena tqajjimt miegħu. Ħajti issa hija moħbija fi Kristu. Vers 3. Għax intom mittu u ħajjitkom issa hi moħbija mal-Kristu f'Alla. Moħbija fih. Ħaġa waħda miegħu. Id-dnub jibqa' jkidna u jwaqqana vittma tiegħu minħabba l-amneżija spiritwali ħansejħilha jiena, amneżija spiritwali. Ma tibda tinsa. Kollha kemm aħna aktar ma nikbru aktar nibdew ninsew. Fejn għabdi ċwievet, tifhem, sebaħ u dalam, imbagħad minna jiena, aktar ma tikber isa xi ħaġa naturali li nibdew ninsew. Imma ma nistgħux naffordjaw illi mbagħtu minn amneżija spiritwali. Kun naf minn int, Alla ikkostitwik wild tiegħu. Alla għamlek ċittadin ta' saltna smewwitija. Alla tak it-tama tal-ħajja eterna. Ma nistgħux ninsew l-identità vera, ġdida u reali tagħna. Il-fatt grandjuż huwa dan. Kull fidil huwa meħlus, diġà meħlus, mid-dominju tad-dnub, mill-ħakma tad-dnub, mit-tirannija tad-dnub. Meħlusin diġà Rumani 6 vers 14, għax id-dnub mhux se jsaltan aktar fuqkom jgħidilna. L-insara kollha jgħidha di l-Apostlu Pawlu. Id-dnub mhux se jsaltan aktar fuqkom għax intom m'intomx taħt il-liġi, imma taħt il-grazzja. Minu Kristjan? Kristjan huwa wieħed li jinsab taħt il-grazzja tal-Alla. U ċoe Alla urih dal-favur indeskrivibbli illi laqgħu anke meta konna għadna edewwa tiegħu Alla rrikonċiljana.
Alla ħabbibna miegħu permezz ta' tpattija fuq il-Kalvarju. Nemnu għadin, naħbuha fi qlubna bħal kieku hija teżor imprezzabbli, nożżuha dil-verità fenomenali. Fuq kollox qed ngħixu fid-dawl tagħha, qed ngħix fid-dawl illi jiena irxuxtat ma' Kristu għal ħajja ġdida. Mela, ħankunu nafu l-identità ġdida tagħna, ħanistruħu fiha. Ħanmeditaw fuqha, ħanaġixxu skont l-identità ġdida tagħna. Ħaniftakruha kull ħin u kull mument. Kull ħin u kull mument. Meta tkun fuq ix-xogħol tintilifx fil-ħammiela u fil-bżulija tax-xogħol tant li tinsa minn int. Ma nistgħux ninsew minn aħna. Irridu ngħixu bħalma aħna tassew. Aħna ninsabu fi Kristu u allura illiberati. Kristu jgħidilna jekk liben jagħmilkom ħelsin, tkunu ta' bilħaq ħelsin. Ħelsin minn xiex? M'għandix dubju mit-tnub. Fi żmien l-apostli, ħafna mill-insara kienu skjavi, il-sira. Kellhom irġiel illi jikmandaw x'għandhom jagħmlu matul il-ġurnata minn ġurnata għall-oħra. Ma kienu liberi. Kienu liberi mit-tnub. Bil-Evanġelu allura issa ninsabu immotivati għandna l-aqwa ħajdu hekk teħġiġa biex aħna nissieltu kontra il-fdal ta' tnub fina. It-tieni ħaġa meta aħna nimmortifikaw it-tnub fina. Mhux biss li nkunu nafu min aħna ta' bilħaq, imma wkoll illi nesponu l-ħidma ta' tnub f'kull qasam ta' ħajjitna. Dana għawek nerġgħu ħafna minna nżbaljaw naħsbu illi jekk jien pereżempju fenna fjena qed jitlaqli kull darba, qed taqbiż l-ċinga kull darba. Well, ħanajdlek, jekk tfittassew fik innifsek, mhux dik l-unika difett li għandek, mhux dak l-ukud nuqtek forsi tnub li jidher, imma żgur ħassib nuqqasijiet oħra f'ħajtek illi il-kol kemm huma qegħdin allura iwasluk għal dak l-iżbroffaturi ta' rabja jew ta' għadab. Pawlu hawnhekk meta fissrinna xiġifieri il-mortifikazzjoni ta' dnub, isemmi minn kull tip ta' dnub, iż-żena, l-impurità, l-passjoni, il-lebliba ħażina, r-rejba, il-malizzja, l-kalunjar, diskors oxxen, minn fomkom il-gideb. Qegħdin taraw? Dnubiet privati, dnubiet nagħmluhom fil-pubbliku u dnubiet ukoll anke bejnietna bħala nsara. Irridu nosponu dnub f'kull qasam ta' ħajjitna. Ħajjitna hija komplessa. Ma jistax ngħid għandi difett wieħed u nixtieq nelbu. Le. Aħna qegħdin nissaraw kontra il-laħam fina nfusna li esprimi ruħu b'diversità ta' dnubiet. Jekk inti għandek ħanġibu l-eżempju, għandek l-sfida li tixtieq tagħmel id-dieta. Biex tagħmel id-dieta. Id-dieta nfisha l-ewwel ħaġa meta inti tiddetermina li teżerċita kontroll fuq innifsek biex tnaqqas il-piż żejjed. Dik hija tip ta' mortifikazzjoni. Għaliex aħna nafu il ġisem tagħna mhuwiex tagħna nfusna. Aħna mhux tagħna nfusna. Jekk taħseb dan mhux ġismi, insejħur ġismi, imma attwalment ġismi huwa membru ta' Kristu. U Kristu huwa dak illi jiddetta u jordna u jikkmanda x'għandu jsib tal-ġisem tiegħi. U allura id-dieta meta tibda tagħmel id-dieta l-ewwel ġurnata, t-tieni, t-tielet tiskopri li hemm raġunijiet differenti għala għandek peace żejjed fik. Tibda tinduna malajr illi inti m'intix sempliċement qed tikkontrolla il-kaloriji jew il-kontroll tal-kaloriji, imma qed titratta miegħek innifsek. U dik hija l-problema, miegħek innifsek. In-nuqqas ta' rażna, in-nuqqas ta' autokontroll. Inti l-problema, mhux ix-xaħmijiet u l-ħelu li tara fil-vetrina, inti l-problema. Hemm dil-kumplissità ta' ribellioni fik
li allura il-mortifikazzjoni hija il-bidu tal-ħajja, il-bidla hija l-bidla tal-ħajja kollha kemm hi. Kollha kemm hi. Irridu nduru dawra ma' nfusna jekk pereżempju inti bniedem immorali, nassigurak illi ma' dik l-immoralità tiegħek hemm dnubiet oħra li qegħdin iwasluk għaliha. It-tielet fattur fil-mortifikazzjoni ta' dnub hija li rridu nitgħallmu nsejħu d-dnub b'ismu. Tgħidu li xiġifieri. Id-dnub rridu nsejħulu bħalma hu tassew. Dnub, trasgressjoni tal-liġi t'Alla, ribellioni kontra s-sovranità t'Alla. Jekk huwa għandek il-problema taż-żena tirreferix għaliha bħala bżonn fiżiku. Le. Jekk huwa serq, issa jaħlux marda psikoloġika. Għalfejn qegħdin ngħidu hekk, għax illum il-ġurnata kwalunkwe dnub il-psikologi u l-istudjużi pagani ħansejħilhom hekk, isejħu dnub b'elf tikketta differenti imbasta mhu dnub. Il-Bibbja hija onesta. Il-Bibbja hija sinċira. Il-Bibbja tgħidilna illi qattus insejħulu qattus u dnub insejħulu dnub. Altrimenti mhux se jkollna dik il-grinta fina, dik il-fibra morali biex niġġildulu bħala dnub. Bħala dnub. Jekk hija kwistjoni ta' omosessualità, issa jħilix stil alternattiv tal-ħajja. Kif qegħdin nisimgħu fuq il-medja ta' żmien. Jekk hija rejba inti trid u trid u trid, tgħidx illi jiena qed inħejja għall-futur. Qed naħseb għall-futur. Sejħilha kif sejħilha l-Apostolu Pawlu, xi sejħilha r-rejba? Idolatrija. Idolatrija qed tibdel l-Alla veru ma' xi ħaġa oħra. Ja daqshekk serja. Daqshekk serja. Idu ninżaw il-maskli, mhux dawk li għandkom taċ-ċarruta jew tal-plastika, irridu ninżaw il-maskli u r-realtà niffaċċjawha kif inhi jekk huwa dnub. Ittrattaħ bħala dnub, tingannax lek innifsek. Ikxef il-ħażen u trattaħ bħala ħażen mhux bħala devjazzjoni, jew bħala debolizza, jew bħala djufija tiegħi. Altrimenti ma nkunux qegħdin nissaraw mal-vera għadu tagħna. Ir-raba' punt huwa proprjament dan. Irridu nħarsu l-dnub fid-dawl tal-preżenza u l-qdusija t'Alla. Kwalunkwe dnub, ħares lejh, evalwah, qisu fid-dawl tal-qdusija infinita t'Alla. Ħaġa abominabbli u ħaqqa kastik. Pawli jgħid minħabba dawn il-ħwejjeġ, semmi l-passjoni l-lebliba ħażina r-rejba u l-bqija, minħabba dawn il-ħwejjeġ ġejja r-rabja t'Alla fuq ulied id-diżubbidjenza. Qed jgħidilna li n-nies ivvizzjati bid-dnub u x'inhu dawn għad ikunu ikkastigati fl-infern. Dak huwa dnub. Hemm waslek id-dnub. Allura rridu naraw id-dnub le mhux vera ma jwassalniex għal pjaċir, jekk huwa pjaċir u pjaċir qasir u pjaċir qarrieqi. Id-dnub iwassalni għad dispjaċir u l-korla eterna t'Alla fuqi. Allura rrid nara n-natura vera tad-dnub fid-dawl tal-kastik terribbli u ġust illi Alla diġà iddikjara kontrih. Il-ħames ħaġa li rridu narfu fil-mortifikazzjoni tad-dnub hija li rridu narfu l-inkonsistenza tad-dnub fina. Id-dnub ma jaqbilx magħna, bħalma aħna ma naqblux mad-dnub. Il-bniedem il-qadim tagħna inżajnieh jgħidilna l-Apostolu Pawlu. Vers 9. Tiktbux il-xulxin la darba inżajtu l-bniedem il-qadim bil-prattiċi ħżiena tiegħu. Meta nżajnieh? Fil-konverżjoni tagħna. Meta aħna dorna lejn Kristu mill-idoli biex naqdu l-Alla ħajju fejru, hemmhekk inżajna l-bniedem il-qadim x'konna, il-bniedem qadim fi kliem sempliċi huwa x'konna qabel ma ġejna introdotti fis-saltna t'Alla.
U minfloku il-bistu l-ġdid li qed jiġġedded, hemm progress għaddejjin mit-tajb għall-aħjar. Il-bistu l-ġdid li qed jiġġedded għat-tarif veru skont l-immaġni ta' min ħalqu. Mela seħħet din it-trasformazzjoni fina. Trasformazzjoni tibqa' għaddejja. Ma nistgħux nistrieħu, ma nistgħux nieħdu l-lif, ma nistgħux ngħejjew jew nitażnu, imma rridu narfu illi bil-fidi aħna warrabna l-bniedem qadim, il-bisna l-ġdid, konna misdubin ma' Kristu sabiex id-dominanza ta' dnub fuqna tinġib fix-xejn. Issa, bnedmin ġodda x'suppost jagħmlu. Aħna bnedmin ġodda. Bnedmin ġodda x'suppost jagħmlu ara taqblux magħha din. Bnedmin ġodda suppost jgħixu ħajja ġdida. Id-dnub huwa relikwa huwa xi ħaġa tal-passat. Meta aħna konna għadna fid-dinja u parti mid-dinja. Issa id-dnub huwa fina inkonsistenza gravi. Inkonsistenza gravi. Huwa anomalija xejn xira. La darba ħna fi Kristu, la darba ħna ninsabu f'unjoni ma' Kristu, rridu ngħixu ma' Kristu u għal Kristu. Hija loġika inkonfutabbli. Ma jistax tajt minix nifhimha din, jekk aħna fi Kristu qegħdin ngħixu bih, allura rridu ngħixu miegħu fil-kumpanija tiegħu, bħalma Ġesu qal ibqgħu fija u jiena fikom, jibqa' fija. Dan jagħmel ħafna frott. U għalli rridu ngħixu wkoll għal Kristu, għal glorja tiegħu. Rridu narmu u neliminaw minna bil-qawwa tal-Ispiritu Santu nerġa' nenfasizza kull ma huwa kontradittorju għal ħajja ġdida tagħna fl-għaqda ma' Kristu. Fil-waqt li nisfidaw il-ħakma ta' dnub fuqna. L-aħħar punt probabbilment huwa l-aktar importanti, jekk mhux l-ewwel wieħed l-iktar importanti li nkunu nafu l-identità vera tagħna fi Kristu. Nkunu nafu minn aħna, ma dan huwa importantissimu. Li prattikament imbagħad immewtu kull għamla u manifestazzjoni ta' dnub fina. Issa fil-prattika matul il-ġurnata tajjeb irridu għatwem nissiedu kontra d-dnub biex noqtluh. Vers 5. Mewtu mela il-membri tagħkom li huma fuq l-art. Kif qed jesprimu ruħu dnub fina? Żena, l-impurità, il-passjoni, l-lebliba ħażina, xewqat ħżiena fina, ir-rejba, dawn iridu immewtuhom. Immewtuhom bħalma Ġesu issa ilna nistudjaw ħafna din, meta jgħidilna jekk xi ħadd irid jiġi warajja, l-ewwel ħaġa ġiet jagħmel issa nafuha. Irid jiġħad lihu nnifsu, jerfa' s-salib, imbagħad jiġi warajja. Daqshekk importanti. Ħatiġħad lek innifsek ġifieri id-dnub qed jgħidlek tpaxxa, għamel fattik, għamel li joġob lilek. U Ġesu qed jgħidilna l-kontra, le, iġħad lilek innifsek prattikament. Id-dnub tiġħdu direttament u bla tlaqliq trid tirrifjutah b'fermezza. Trid titgħallem tgħid le. Le hija kelma żgħira, ħafna minnha jsibuha diffiċli biex ngħiduha. Le. U le tfisser le. Jekk jiena waslet biex taqbiżli għax dak il-kollega fuq ix-xogħol ma nistax għalih, irrid issa nibda nippjana kif flok taqbiżli nkun kapaċi nikkomunika miegħu u niftiem miegħu u nirrelata miegħu sura ta' nies. Ja sempliċi daqshekk. Irridu ngħidu le għal passjonijiet mitimba, rridu naħarbu dnub bħal pesta. Dari kienu kun il-pesta, anke fis mill-Ingliżi kienu kun il-pesta. In-nies kienu jaħarbu. Bħalissa għaddejjin minn xi ħaġa, però għall-inqas taħt kontroll, imma tifhmuh meta hemm virus, meta hemm mart, irridu naħarbuh. Irridu nirreġettaw kull forma ta' ħażen bħal serpent velenus. Jekk tara serpent, xi anakonda, jew xi serp li taf li jekk ħajikdmek dan ħajoqtlok żgur. Magħmula tiegħek.
daqshekk ieħor jridu ndabru rasna fejn naraw id-dnub. Intajrulu rasu bl-ħniena, ma tistax timmortifika d-dnub mingħajr ma tħoss l-uġigħ tal-qatla int qed toqtol id-dnub fik. U l-uġigħ ħad tħossu fejn qabel kont tiżvoga għadbek kollu u issa titrażżan, tajjeb, ħad tħoss l-uġigħ. Fejn qabel kont paxxi l-ġismek fil-pornografija u issa trid tgħix fis-safa ħadd tħoss dak l-uġigħ. Imma uġigħ tajjeb. Bħalma jekk għandek marda terminali għandek bżonn operazzjoni, tajjeb, timtet fuq dik il-mejda fl-isptar biex il-kirurgu jaqbad is-sikkina u jiftħek u jirranġak. Vera? U allura l-istess ħaġa rridu nagħmlu mad-dnub. Tweġġa' dik is-sikkina imma tfejjaq ukoll. M'hemm ebda alternattiva. L-istess John Owen jgħid ma nistgħux nippretendu illi se nagħmlu progress reali fil-qdusija vera jekk maħniex lesti nafġu fuq żaq ix-xewqat ħżiena tagħna. Jridu nafġu fuq żaqhom bħalli kieku huma bestji annimali li se joqtluna rridu nitalmu nafġu fuq saqajhom. Id-dnub fina huwa bħal dak il-semmejni għadha l-aħħar in-niġem fl-għala. Niġem huwa ħaxixa ħażina illi jekk tibda tikbirlek fl-għala tinfestalek kull mem u tista' mhux tużirħa patata u basal għax l-għalqa ma tagħmellekx frott għax in-niġem jiġbidlek it-tira kollha. Rridu allura bħala Kristjani naqbdu dik li masqa u fejn naraw id-dnub intajrulu rasu mill-ewwel. U ġimgħa wara dak in-niġem x'jerġa' jagħmel jerġa' jisponta minn ġol ħamrija. Jerġa' juri l-preżenza tiegħu. U x'tagħmel allura? Issaqqieh meta tixkasu terġa' taqbad il-masqa u terġa' ttajjallu rasu. U din hija battalja kontinwa sal-aħħar nifs. M'hemm ebda alternattiva oħra. Alla qed jgħidilna sakemm għadna f'dal ġisem irridu nibqgħu nimmortifikaw id-dnub tagħna. John Owen iwissina u jgħidilna jeħtieġilna neżerċitaw il-mortifikazzjoni kuljum u f'kull dmir tagħna. Id-dnub ma jmutx jekk ma jkunx imdajjef il-ħin kollu. ċedilu tikka u jfejja il-ġrieħi tiegħu u jerġa' jirkupra saħħtu. Ħalli nassu kontinwament kontra l-operazzjonijiet ta' dal-prinċipju ta' dnub fit-doveri, fil-vokazzjoni, fl-imġiba pubblika, fil-privat, fit-twejja u fit-gawja tagħna iva f'kull ma nagħmlu. Jekk insiru traskurati fi kwalunkwe okkażjoni inħallsu qares. Insofru qed jgħidilna. Kull żball, kull delinkwenza hija perikoluża. Rridu nsiru konxi fejn qegħdin niżbaljaw u mhux sempliċement talba għal maħfra u l-għada terġa' tagħmel l-istess. Terġa' tirrepeti. Le, fejn il-masqa tal-fidi? Fejn il-masqa li bija tajjar kull ħaxixa ħażina li qed tidher. Hekk imbagħad hekk kif aħna dilal qegħdin innatfuha minn dal-ħaxix ħażin nkunu kapaċi niżżiraw għall-ispirtu. Pawla jgħidilna illi x'niżaraw il-modrija, l-benevolenza, l-umiltà, il-manswedudni, il-paċenzja u fuq kollox, fuq dal-virtujiet kollha nilbsu l-imħabba li hija r-rabta tal-perfezzjoni. Din hija l-modija l-aħwa li Alla fassal għalina. Mhijiex faċli. Fija sfida, frattant bil-qawwa tal-Ispiritu Santu. Il-Paraklitu illi Ġesu tagħna, Ġesu għalina jiena sejjer, però mhux ħaħilkom orfni niġi għandkom. Il-preżenza tal-Ispiritu Santu tassiguralna rebħa u progress fil-qdusija tagħna. Amen.